għad-9 darba fetaħ il-festival popolari Żigużajg. Fl-iskola primarja tas-Siġġiewi, Żigużajg beda b'messaġġ profond ta' għasfur li jrid iħalli l-foresta massiċċa tal-Amazonja għal Malta. Iċ-ċkejknin apprezzaw ir-rappreżentazzjoni li saħrithom u l-għasfur ma naqasx li jaqbad ftit magħhom. Żewġ lit-tfal li fihom tispikka l-innoċenza sempliċi tant sabiħa ta' tfulija irrakkuntawna fuq dak li raw u talmu b'mod aktar interattiv. L-għasfur kienet jibżaħħom. Għalfejn kienet jugżhom, x'għamel l-għasfur? Ma kienx jaf kif ħajmur id-dar tiegħu. Intant dan Żigużajg huwa festival tal-arti li fuq kollox jixpruna l-kreattività. Il-kap tal-Fondazzjoni Kreattività saħaq li mingħajr it-tim tal-produzzjoni u anke it-tfal stess dan il-festival ma jistax ikun possibbli. Id-direttur tal-festival li huwa mifrux fuq 10 tiem tenna li jinsab kontent li Żigużajg għadu qed jikber. Huwa qasam magħna xemm imħejji għal dan il-festival, tant mistenni mill-familji. Kif it-taraw warajja ovvjament, Żigużajg ovvjament sinonimu ħafna ma jkun il-belt, ma mhux il-belt biss, fil-fatt għandna xogħlijiet bħal mandu warajja hawnhekk li jkunu tiduru fl-iskejjel u waslu ngħid l-kreattività ġo skejjel komunitajiet differenti u waslu wkoll temi differenti, ġifieri dal-show huwa fuq temi ta' migrazzjoni, multikulturaliżmu. Din l-edizzjoni se jkollha mhux inqas minn 10 produzzjonijiet ġodda fjamanti u wħud ikkommissjonati speċifikament għal dan il-festival, fil-waqt li oħrajn huma koproduzzjonijiet ma' entitajiet kulturali fosthom l-Orkestra Fl-Armonika Nazzjonali